Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cerere tui prestet vide supplementum sensum defectui genitori genitoque. Qegħdin niċċelebraw illum il-festa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu, Corpus Christi. Hija festa prinċipali sabiħa għaliex hija ċentru tal-ħajja tagħna. Tgħiduli m'hemmx għalfejn tiġi l-festa ta' Corpus, il-festa li qed niċċelebraw illum, għaliex kull darba li aħna niltaqgħu mal-komunità u ninġabru madwar il-mejda tal-Ewkaristija, għana qed nagħmlu festa. Il-komunjoni hija festa. Aħna meta nirċievu l-Ewkaristija qegħdin niltaqgħu ma' Ġesu u wkoll qed niltaqgħu mal-komunità. Mhux qed niċċelebraw xi ħaġa waħedna. Imma barra li aħna kull meta niltaqgħu għall-Qudies inkunu qed niċċelebraw l-Ewkaristija, il-Knisja tfakkarna f'żewġ festi tal-Ewkaristija, ħamis ix-xirka u l-festa tal-lum il-ġisem u d-dem ta' Ġesu. F'ħamis ix-xirka aħna infakru it-twaqqif tal-Ewkaristija, hekk illum naqraw fil-Vanġelu, illi Ġesu iltaqa' mal-Apostli u qasam magħhom, waqqaf l-Ewkaristija illi għadna sal-ġurnata tal-lum niċċelebrawha. Dan huwa twaqqif tal-Ewkaristija, ħamis ix-xirka. Il-festa tal-lum hija differenti, hija festa tal-Ewkaristija. Imma mhux it-twaqqif. Il-festa tal-lum li ġiet oriġinata fis-seklu 13 meta ħarġu bl-Ewkaristija fit-toroq biex b'mod pubbliku juru il-qima, jagħmlu manifestazzjoni pubblika lejn l-Ewkaristija. Ġifieri l-fidi tagħna mhix xi ħaġa moħbija, aħna qed nemmnu f'Ġesu li huwa ħaj f'dik l-ostja. U kien importanti li joħorġu pubblikament fit-toroq il għaliex xi wħud mir-reliġjonijiet insara li mhumiex kattoliċi għalihom l-Ewkaristija hija preżenti waqt il-mejda, waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Waqt li għalina wara li aħna tispiċċa il-Qudies, aħna impoġġu lil Ġesu Ewkaristija fit-tabernaklu, ma jispiċċax il-valur tiegħu. Aħna nibqgħu nadurawh kemm irridu, lejl u nhar jekk irridu. Għalhekk il-Knisja tħeġġeġ il-parroċċi kollha fil-fatt li jagħmlu purċissjoni fit-toroq ħajħorġu bl-Ewkaristija ħalli juru dina il-qima pubblika, manifestazzjoni pubblika lejn Ġesu Ewkaristija. L-Ewkaristija hija sagrament prinċipali, is-sagramenti kollha huma importanti, ma l-Ewkaristija hija ċentrali. Difatti llum fil-liturġija kull sagrament huwa akkumpanjat bl-Ewkaristija biex aħna nkunu nistgħu nieħdu lil Ġesu stess bħala ikel biex itina il-qawwa, il-kuraġġ, il-fidi illi ngħixu bħala nsara. U din hija il-komunjoni, komunjoni ma' Ġesu u komunjoni mal-poplu, mal-komunità. Forsi xi ħaġa importanti illi rridu nifhmu fl-Ewkaristija, Ġesu jagħti lilu nnifsu, jagħmel sharing magħna tiegħu innifsu, mhux ħallinna xi simbolu tiegħu, xi statwa sabiħa, imma ħallinna lilu nnifsu bħala ikel. U Ġesu ma jagħmilx preferenzi lil min jagħti, ma min jaqsam.
lilu nnifsu. Ma kulħadd. Is-soċjetà tagħmel differenza bejn is-sinjur u l-fqir, bejn dak li huwa intelligenti, dak li mhuwiex, bejn l-abjad u l-iswed, imma Ġesu le. Ġesu jilqa' lil kulħadd. Meta aħna nidħlu fil-kju biex nirċievu l-Ewkaristija, tara anzjani, żgħażagħ, tfal, naraw min huwa abjad, min għandu kulur skur, Ġesu ma jagħmilx differenza. Forsi dan huwa eżempju ċar kif Ġesu jistmana il-kol l-istess. Ġesu ma jħares lejn l-uċuħ, imma Ġesu jħares lejn il-qalb. Hija xi ħaġa importanti li ta' min jirriflettija u nkunu bħal Ġesu, nafu naqsmu, nagħmlu sharing, mhux biss tal-affarijiet materjali, imma tad-doni illi aħna irċevejna mingħand Alla, tal-opinjoni tagħna, tal-idejat tagħna, naqsmu u aktar ma naqsmu, aktar inkunu inħossuna bħala familja. Tantum Il-paċi ma' ergo sacramentum